laqet nitkellmu dwar il-missirijiet u relazzjoni tagħna mal-missirijiet. U anki tagħna nfusna bħala missirijiet. Xi sentejn 3 snin ilu ħbib tiegħi barra minn Malta talbuni biex niktab poeżija għal kollezzjoni ta' poeżiji, għal ġab ktieb ta' poeżiji marbutin ma' Nelson Mandela. U bdejt naqra ħafna xogħlijiet, ħafna kitbiet ta' Nelson Mandela stess, rajt ftit fuq ukoll, parti dak li nafu l-kol kemm aħna dwar din il-figura imponenti speċi fl-immaġinarju tagħna. U meta bdejt nikteb din il-poeżija ktib ċaġa oħra. Din jisimha l-patrimonju tal-missier. Playing with my grandchildren makes me forget the troubles of the world. Jikteb Nelson Mandela. Xi ħalli warajh mal-qrusa sħuna taħt tabtu l-missier. X'assenzi jikkonferma. Id-daw tal-klinika jirreġistra dbajja kronoloġija ta' deformitajiet mistura taħt qmis preċiża, ferq pinġut. Xi ħalli l-uliedu, il-lulitu liedu mal-karta roża. Forsi d-diwitat bissima u miltat is-sielet għal-ftitarja, tan-nieqa f'sala tal-ajruport, proset mistħija wara tajjira. Mistoqsija fraġli flok risposta, dubju forsi jħalli, fixla, konfusjoni imbarazzanti, paniku fid-dlam. Forsi jħalli l-fowġa stinata tal-fwieħa wara l-leħja. Ix-xafra kelma, il-kalma xafra. Is-sikta priġuniera, priġunerija ħilsa. Sider miftuħ beraħ. Qalb tippompja d-demm itiru jċappas il-memorja. Memorja spulpjata. Xi ħalli warajh mal-era l-missier, mal-falliment, l-insuffiċjenza. X'inħallu warajna Mandela?